Aktar minn 93,000 anzjan u anzjana f'pajjiżna bdew jibbenefikaw minn rati ogħla tal-pensjoni kif imwiet mill-Gvern fil-budget għal din is-sena. Kull pensjonant qed jara żieda ta' 5 euro fil-ġimgħa b'effett mis-Sibt 2 ta' Jannar. F'konferenza tal-aħbarijiet ġie spjegat kif l-ewwel pensjonanti li diġà irċevew iż-żieda s-Sibt li għadda huma dawk li għandhom pensjoni non kontributorja li jgħoddu għal 4,484 bi spiża totali ta' 1,800,000 euro. Imbagħad nhar is-Sibt 9 ta' Jannar aktar minn 57,000 pensjonant tal-irtirar li jeskludu l-anzjani bil-pensjoni minima se jirċievu l-pagament biż-żieda mħabbra fil-budget bi spiża li tammonta għal aktar minn 44 miljun euro. Is-Segretarju Permanenti fih dan il-Ministeru, Mark Musu, spjega li fost dawn 240 pensjonant li l-maġġoranza tagħhom huma nisa se jirċievu l-pensjoni għall-ewwel darba bis-saħħa ta' miżura oħra ġdida fil-budget għal din is-sena. Meta persuna bil-bolo li tkun ħalset mill-età ta' 17 sena il-qudiem ma tkunx ħalset biżżejjed biex tikkwalifika l-pensjoni, il għaliex dawk huma l-kontribuzzjonijiet il-bolo li jgħoddu għall-pensjoni. Minn din is-sena sa jibdew jingħaddu wkoll il-bolol li jkunu tħallsu qabel l-età ta' 17 sena. U jekk imbagħad meta tgħod dawk il-bolol li mħallsin qabel, il-persuna tilħaq il-minimu li għandha bżonn ta' kontribuzzjonijiet biex tikkwalifika l-pensjoni minima ridotta, tibda tirċievi pensjoni għall-ewwel darba ħanajtek. Is-Sibt 16 ta' Jannar aktar minn 17,000 anzjan u anzjana bil-pensjoni tar-Romol se jirċievu l-pensjoni tagħhom biż-żieda, fosthom 17 armla li se jieħdu l-pensjoni ta' żewġhom sħiħa għall-ewwel darba, riżultat ukoll tal-miżura l-ġdida tal-Gvern tal-bolol imħallsa qabel 19-il sena. Biżieda fil-pensjoni u b'din il-miżura l-ġdida, il-Ministru għas-Solidarjetà u l-Ġustizzja Soċjali Michael Falzon qal li dan huwa gvern li jwettaq dak li wiegħed. Għawek qed nuru bil-fatti li għana mhux biss ngħidu li nemmnu fil-ġustizzja soċjali, imma mbagħad kapaċi nintroduċuha għal dik li hija solidarjetà soċjali bil-fatti. Dik il-miżura partikolari se nortu nies li sal-lum ma kellhomx pensjoni xejn. Kienu biss jieħdu bonus li introduċejna ħana bħala amministrazzjoni. Issa dawk il-persuni li meta toddilhom ta' qabel 19 sena u ta' wara 19 sena għandhom it-threshold ta' bolli għal dawk ħajkwalifikaw. Is-Sibt 23 ta' Jannar 16,000 anzjan u anzjana oħra se jieħdu l-pensjoni biż-żieda. 3,000 minnhom għandhom il-pensjoni tal-invalidità, 9,700 jieħdu l-pensjoni minima u 3,200 oħra jieħdu l-pensjoni minima miżjuda. Nhar is-Sibt 6 ta' Frar se jitħallsu żewġ għotjiet oħra, l-għotja ta' 300 euro għall-anzjani li għandhom bejn il-75 u 79 sena u l-bonus ta' 350 euro għall-anzjani ta' 80 sena jew aktar li baqgħu jgħixu fil-komunità. Fl-istess ġurnata il-bonus li jitħallas lill-anzjani li jkunu ħallsu xi bolol f'ħajjithom imma mhux biżżejjed biex jieħdu l-pensjoni se jogħla b'50 euro oħra. Il-Ministru Michael Falzon fakkar li tul amministrazzjonijiet nazzjonalisti il-pensjonanti ma raw lanqas imqar ċenteżmu żieda f'25 sena u b'differenza f'6 snin ta' Gvern Laburista il-pensjonanti raw żieda kull sena mhux biss tal-għoli tal-ħajja imma wkoll fil-pensjoni. B'dan il-budget, il-Gvern se jagħlaq waħda mill-proposti tal-manifest elettorali tal-2017 li tul il-leġislatura il-pensjonijiet jolew minn tal-inqas 8 euro fil-ġimgħa. Din is-sena dik il-miżura se tkun intlaħqet u saħansitra inqabżet qabel iż-żmien.